tammirom, tammirom. L-ispirtu ek, li għandhom anki, malli ta' rom ek, iġeluk isek tifraħ, għazi għabżulek dema. L-ħwara li kif bidejek, trajn, l-effett tal-ħwara. Daw id-daqqiet ek jisom daqqiet tal-karta, illi hija vera l-karta hija tixxerdek biex tixrob l-ilma. Kif immissuha bl-ilma dik ħatala kollha. Dik il-lejer li għamilt inti tal-. Ara kemm miżgħira l-lejer ta' ċikkulata li għamilt fred. Però dik tagħmel vera toma differenti. Kawża tal-lum, x'siġla? Tiġbor kollox fil-frażi bil-Latin, kontattilkom issa minn miftakarix di, sinjal mhux qed toqgħu attenti. Illum eżami. Eżami. Ne, biss imidem. Tliet kwarti tal-ġid tad-dinja hija tfidejn kwart tal-popolazzjoni tad-dinja. Min m'għandux uġieħ u l-tjevita jippreveni li jaqbdu uġieħ dal-uġieħ fil-qatt, għara jista' jagħmel l-exercise regolari l-ewwel ħaġa fil-għodu, l-aħħar ħaġa fil-għaxija u jrepeti użha ħames darbiet kull naħar. Jekk wieħed għandu l-kelb jew il-qattus bid-diabete, importanti li jżomm kuntatt regolari mal-veterinarju tiegħu għax il-kura ta' diabete mhijiex waħda sempliċi. Hekk ma tirħuqx mhux tixxabbata li ħtrid. Rilassati mal-programm. Kalamita. We've all seen